L-ex deputat mexxej Laburista Daniel Mikallef fl-ebda ħin ma ħareġ xi ċħat il-fatti li żvela l-Partit Nazzjonalista tal-wara d-diskors insensittiv tal-ħadd mill-Prim Ministru Robert Abela illi fid-diskors tiegħu żeffen fin-nofs il-mewta ta' Karl Guder waqt li kienet jindirizza lil partitarji tiegħu. Fil-fatt meta kien għawdex waqt diskors politiku kien Robert Abela li b'mod insensittiv prova jiskurja punti politiċi billi rikeb fuq il-mewta traġika ta' Karl Guder. Fostajat isteriku u attakki politiċi, Robert Abela qal illi kien il-Partit Nazzjonalista li tefgħu f'nassa u sforza jidher quddiem il-maġistrati inkwerenti fl-inkjesta maġisterjali illi qed issir brabta ma' dan il-każ. Kien fid-dawl ta' dan illi l-Partit Nazzjonalista ippubblika l-verità kollha dwar dak illi seħħ flaqa illi saret bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista fejn Daniel Mikallef dak li kien deputat mexxej tal-Labor kien preżenti. F'dik il-laqa kif żvela l-Partit Nazzjonalista, Daniel Mikallef kien qal li huwa qiegħed jifhem illi l-mewta traġika ta' Karl Guder kienet riżultat ta' extortion illi jfisser teddid li jinvolvi flus. Għal dan il-kliem Robert Abela qabeż minn fuq is-siġġu u fil-waqt illi ponta subajh qal mhux fimt imma ekku u bil-provi. Minkejja dak il-istqar Abela fl-ebda waqt ma kien ħassi li kellu jmur ant il-maġistrat u kien għalhekk illi b'sens kbir ta' responsabilta meta l-maġistrat bata l-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista taħt ġurament infurmawh b'dak li kien istqar Robert Abela fil-preżenza tagħhom. Iżda Robert Abela din ma niżlitlu tajjeb xejn u prova juża dak li seħ biex jiddevja l-attenzjoni minn fuq il-fatti skandalużi li qed iseħħu f'pajjiżna bħalissa u biex jipprova jpenġi lilu nnifsu bħala vittma.